Wara snin ta' nfiq bla rażan fil-finanzi pubbliċi, il-Gvern permezz ta' missjoni tal-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana se jibda jissikka ċintorin mal-impjegati taċ-ċivil. Ftit ġimgħat biss wara l-elezzjoni ġenerali u eżatt meta s-Segretarju Permanenti Prinċipali Mario Cutajar ħabbar li se jirtira. Hekk saħqu f'kummenti lil Net News id-deputati nazzjonalisti Derin Karabot kelliem għall-Gvern lokali u l-Amministrazzjoni Pubblika, Jerome Caruana Cilja kelliem għall-Finanzi u Ivan Castillo kelliem għax-xogħol. Matul it-tmexxija taċ-ċivil taħt Mario Cutajar skont l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, id-dejn pubbliku sploda bi 3 biljun euro fl-aħħar sentejn u għalhekk wassal għas-somma totali ta' 8.2 biljun euro. Il-Partit Nazzjonalista sqar li huwa tal-mistħija u responsabbli kif pereżempju Mario Cutajar hekk kif ħabbar li qed jirtira sar magħruf li jimpjega direttur tal-komunikazzjoni b'salarju ta' 40,000 euro fis-sena, ċoe 3,333 euro fix-xahar. Minkejja li seta' juża l-Uffiċċju tal-Komunikazzjoni fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru, uffiċjal li se jibqa' hemm anke wara li Cutajar jirtira. Il-Partit Nazzjonalista qal illi huwa tal-mistħija kif issa il-Ministru qed jitkellem fuq is-sikkar taċ-ċintorin meta jista' idur dawra fuq ta' madwaru u jżommhom responsabbli għal kull ċenteżmu li nefqu abbużivament mit-taxxi tagħna. Il-Ministru Clyde Caruana għandu jgħid ukoll jekk Mario Cutajar u ser ikun qed iżomm il-paga ta' 20,000 euro fis-sena li jdaħħal minn Heritage Malta, apparti il-paga li kellu bħala kap taċ-ċivil. Id-deputati nazzjonalisti talbu lil Ministru Caruana jinvestiga l-abbuż sfaċċat tal-finanzi pubbliċi minn sħabu l-membri parlamentari u jinvestiga l-infiq doppju fil-proġett tal-Gvern, direct orders li jiswew il-miljuni u li mhux qed jagħtu ċans lil kulħadd biex jieħu sehem fihom.